L-Unjoni Ewropea innutat l-investiment li qed jagħmel il-Gvern Malti fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Dan ġie nnutat mill-iskorbord tal-Ġustizzja li ġie ppubblikat il-ħamis. Dan ir-rapport ta' valutazzjoni tal-Unjoni Ewropea huwa dwar is-sena 2021, is-sena meta pajjiżna beda jirkupra mill-pandemija globali. F'dan ir-rapport ġie nnutat li l-investiment fil-ġustizzja u fil-qrati f'Malta kien ta' aktar mid-doppju meta mqabbel mal-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Minn dan ir-rapport tal-Unjoni Ewropea ħareġ li fl-2021 meta mqabbel ma' sena qabel kien hemm żieda fil-membri tal-ġudikatura. Fi stqarrija b'rispons għal pubblikazzjoni tal-iskorbord, il-Ministeru għall-Ġustizzja qal li bejn-2021 u din is-sena kien hemm żieda ta' 10 membri tal-ġudikatura. Dan ifisser żieda ta' 23%. Minn dan l-eżerċizzju ta' valutazzjoni tal-Unjoni Ewropea ħareġ ukoll li kien hemm tnaqqis qawwi fid-dewmien fil-proċeduri ta' qrati f'pajjiżna meta mqabbel mal-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. It-tnaqqis bejn l-2012 u l-2021 kien ta' kważi bin-nofs. Ir-rapport innota li kien hemm tnaqqis fi żmien kemm idumu il-każijiet tal-qorti f'rejati ta' ħażil ta' flus. Dan hekk kif kien hemm nuqqas qawwi bejn l-2019 u l-2021. Intant mistħarriġ li sar fl-Eurobarometru, studju li huwa ikkummissjonat mill-Kummissjoni Ewropea ħareġ li l-kumpaniji u n-negozji f'pajjiżna huma l-aktar fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea li huma fiduċjużi li l-investimenti tagħhom jiġu protetti mill-liġi jew mill-qrati jekk xi ħaġa tmurilhom ħażin. Dan is-sentiment huwa rifless minn 83% tal-kumpaniji Maltin. Fl-istqarrija intqal li l-Ministeru jilqa' b'sodisfazzjon il-fatt li dan ir-rapport jiffoka fuq gruppi vulnerabbli għax dan huwa konformi mar-reformi li jaħdem fuqhom il-Gvern Malti sabiex is-sistema tal-ġustizzja tkun aktar aċċessibbli. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal lil One News li jinnota b'sodisfazzjon dan ir-rapport li laqa' tajjeb ir-riformi li qed jagħmel il-Gvern Malti f'dan is-settur. Il-Justice Scoreboard maħruġ mill-Kommissjoni Ewropea jindika li pajjiżna qed igawdi mill-frott tar-riformi u d-deċiżjonijiet kuraġġużi li qed jittieħdu mill-Gvern fis-settur tal-ġustizzja. Fejn fost l-oħrajn qed naraw tnaqqis fi żmien li jieħdu l-proċeduri tal-qrati tagħna. Huwa wkoll konferma tal-impenn konsistenti nistgħu ngħidu tal-Gvern mhux biss dak li għandu x'jaqsam ma' allokazzjoni finanzjarja, imma wkoll fl-investiment fir-riżorsi umani, fl-infrastruttura, inkluż dik diġitali, u anke fl-immodernizzar tal-liġijiet. Ċertament aħna nibqgħu konxi li fadal ħafna xi jsir, però dan ir-rapport jagħtina l-kuraġġ u anke determinazzjoni biex inkomplu ntejbu u nibnu fuq ir-riżultati miksuba.